Ma nistgħux nibqgħu nħarsu lejn il-passat, irridu nħarsu l-qudiem b'entużjażmu, tama u enerġija. Il-bib miftuħ għal kull min jixtieq jagħti s-sem tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'intervista mal-ġurnalist Tim Diakono minn Love in Malta fejn saq illi fl-aħħar jiem bdew jittesseraw mal-Partit Nazzjonalista nies ġodda, inkluż żgħażagħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg faħħar il-ħidma li qiegħed iwettaq George Vital Zammit brabta mal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt il-insista li l-priorità kemm għall-Gvern kif ukoll għall-Oppożizzjoni għandu jkun l-ambjent sostenibli. Jiena nemmen li l-ambjent huwa għandu jkun parti essenzjali mill-viżjoni ta' minnu u il-Gvern jew l-Oppożizzjoni fl-aħħar mill-aħħar aħna gżira żgħira jekk ma nagħmlux ħsieb jiġri aħna bħala partit diġà anzi poġġejna fuq quddiem li l-ambjent għandu jkun parti mill-Kostituzzjoni ta' Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li Gvern Nazzjonalista mhux biss iħares lejn l-ambjent bħala dritt fil-Kostituzzjoni ta' Malta, iżda joħloq niċeċ ekonomiċi ġodda fost il-proposti li qed jinbotta l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Alex Borg imma ukoll l-urġenza li f'pajjiżna jittaffa traffiku mhux biss permezz tal-AI iżda permezz ta' trasport tal-massa effettiv. Dan bi proposti tanġibli bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li pajjiżna għandu jmur għal trasport tal-massa. Malta wieħed mill-ftit pajjiżi Ewropej li m'għandniex sistema ta' transportation. Ftit ta' snin l-Gvern kien għamel propaganda kbira fuq il-metro. Sallum għadna ma nsemmija xi tkun ġejja elezzjoni dejjem, però s'issa jiena baħar jaqsam bejn il-kliem u l-fatti, inti tara fatwalment x'ser isir. Gvern Nazzjonalista iwiet li mass transportation system nibdew naħdmu fija mill-ewwel ġurnata biex naraw li verament ikollna sistema ta' transportation. X'tip ta' transportation? Metro, tram? Għanajli gara, it-tram it's easier. It's easier, costless u tħalli inqas impatt infrastrutturali. Ġifieri jien nemmen li it-tram hija xi ħaġa li diġà wkoll konna proponejna u li it's easier to be done. Ġifieri il-perjodu ta' żmien li toħodlok biex tagħmel it-tram hija ħafna inqas, il-nefqa hija ħafna inqas u tibda bil-mod issolvi l-problema ta' traffiku. Intant Alex Borg saq li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jimmassimizza kull proprjetà li għandu sabiex jiġġenera aktar introjtu permezz tal-kummerċjalizzazzjoni. U ċaħat il-gideb tal-Midja Laburista kif insista li l-finanzjament tal-partiti ma jfissirx li jħu minn but il-poplu iżda li jkollok trasparenza u kontabilta. Il-punt tal-finanzjariment tal-partiti huwa li inti jkollok trasparenza, accountability u indipendenza minn kull intħil. Ġifieri inti bil-finanzjarament tal-partiti li diġà qedem, ġifieri inti għandek liġi tal-finanzjarament tal-partiti li dakinhar kien krea Franco Adebono u kien hemm il-kunsens taż-żewġ naħat, ġifieri kemm il-Partit Laburista u kemm il-Partit Nazzjonalista qablu fuq din il-liġi tal-finanzjarament tal-partiti. Finalment huwa saħaq illi fil-jiem li ġejjin se jkun qiegħed iressa emenda quddiem l-amministrattiv u l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista sabiex jerġa' jinħoloq l-irwol ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista l-affarijiet tal-Parlament, proċess li eventwalment iwassal għal vot mingħata t-tesserati.